Tkompli tikber is-saga tal-isptarijiet wara l-Viċi Prim Ministru Chris Fearn ikkundanna lill-Ministru Konrad Mizzi li nnegozja l-beħ ta' 3 sptarijiet. Dan meta Chris Fearn ikkonferma mal-medja li se jwaqqaf il-ftehim ta' Konrad Mizzi li beħ il-kumpanija Technoline kienet ingħatat dritt esklusiv tal-procurement għat 3 sptarijiet Kering Grek, Salluqa u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Net News ħal-kummenti ta' numru ta' deputati dwar din il-mossa ta' Fearn b'ħafna minnhom jaħarbu milli jwieġbu. Qabel fil-kundanna tal-Viċi Prim Ministru fil-konfront ta' Konrad Mizzi dwar il-kwistjoni ta' Technoline. Naħseb tajb tikwotaw il-Chris Fearn tajjeb. Qabel ma l-isqarrija tal-Viċi Prim Ministru? Qabel ma l-kundanna tal-Viċi Prim Ministru? Grazzi. Naħseb li għandek żbaljat dak li qed tgħid. Onorevoli, taqbel ma l-isqarrija tal-Viċi Prim Ministru? Kont bih l-isptarijiet tal-ewwel wieħed biss? Onorevoli, taqbel mal-kundanna tal-Viċi Prim Ministru fil-konfront ta' Konrad Mizzi dwar il-kwistjoni tal-Technoline. U l-Ministru Evarist Bartolo għalli ma jafx fuq xiex qed nitkellmu. Ma nafx għal xiex qed tirreferi. Il-web tal-grupp parlamentari tal-Gvern Byron Camilleri akkużana li qed nagħlqulu triq. Taqbel ma taqbilx ixtieq ngħaddi jekk jogħġbok ma nistax joqgħod kamera minna ħaw ġurnalist oħra qed ngħidlek dak huwa dak il-tgħidlek. Intant Carmelo Abela ma naqas milli jiġħad jekk l-isptarijiet inbijaw għal euro wieħed biss b'numru ta' deputati minnaħa tal-Gvern anzi sostnu li dan il-beħ kien wieħed tajjeb. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Idren Delija tlieta reġa' mar il-qorti biex jirrappreżenta lin-nies bl-aħjar mod fil-każ li huwa fetaħ kontra l-Vitals biex dan il-ftehim jiġi ddikjarat null u 3 sptarijiet jingħataw lura lill-poplu. Madankollu dawn il-kummenti jixdu li d-deputati tal-Gvern qed jaqblu ma' dan il-ftehim bi 3 sptarijiet ittieħdu mill-pubbliku.